Il-kreattività, it-talent u l-ispiritu komunitarju ingħataw ħajja waqt festival jittella f'Kennedy Grove, San Pawl il-Baħar, fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali taż-Żgħażagħ. L-attività kienet frott il-ħidma ta' grupp ta' volontira żgħażagħ bl-appoġġ tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat u l-Aġenzija tal-Programmi tal-Unjoni Ewropea. Din kienet marbuta mal-inizjattiva tan-Nazzjonijiet Magħquda illi titfakkar kull sena fit-12 ta' Awwissu bilan li jiġi rikonoxxut is-sem taż-żgħażagħ fis-soċjetà. Il-festival iffoka fuq il-parteċipazzjoni attiva u l-espressjoni kreattiva u offra spazju inklusiv fejn iż-żgħażagħ setgħu jiltaqgħu, jaqsmu l-idejat u jippreżentaw il-ħiliet tagħhom. Il-programm kien jinkludi wirjiet ta' mużika live, workshops kreattivi, eżibizzjoni artistika u diversi stands immexxija miż-żgħażagħ stess. Jien waħda mill-artisti, vera napprezza li għandi l-opportunità nisibixxi xogħli hawnhekk. Ħdejn l-artisti vera bravi hawn ukoll. Jiena bħala arti nagħmel pitturi biż-żejt u anke b'decorative paint. Nuħu ħafna ispirazzjoni b'nara madwari, ġifieri jekk immur fuq tal-linja nuħu ħafna ispirazzjoni xi ħaġa tolqotni li tur il-verità, mbagħad nuħu dik l-idea u nagħmelha bl-immaġinazzjoni tiegħi bis-surrealisti jisom edin ġuħolma ġinni oħra. U għandi stand naqra tal-embroidery u namel naqra keychain stuff. To be honest, din stand ed vera tejni biex nesprimi ruħi mod kreativ, għax vera nħobb nuri dak li namel ek u dan u mod differenti ta' kif nista' namela. Għax normalment namela fuq il-medja soċjali imma sa nista' nitkellem lil persuni l-klijenti tiegħi. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li l-investiment fiż-żgħażagħ huwa investiment fil-futur tal-pajjiż. Sostniet li ż-żgħażagħ għandhom jingħataw rwol ewlieni fit-tiswir tal-komunitajiet flimkien ma' aktar opportunitajiet biex jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom u jagħtu kontribut permezz tal-volontarjat. Żiedet li inizjattivi bħal dawn juru kif meta jingħataw l-ispazju u l-appoġġ meħtieġ, iż-żgħażagħ kapaċi jmexxu proġetti li jħallu impatt konkret fil-komunità. Il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat u l-Aġenzija tal-Programmi tal-Unjoni Ewropea ħeġġew lill-aktar żgħażagħ biex jinvolvu ruħhom f'inizjattivi li jsaħħu r-rabtiet bejn in-nies u jrawmu kultura ta' parteċipazzjoni attiva.